Ħadd ma weġġa' f'nirien li ħakmu kamra li tagħti għal substation li tinsab f'Tinjem. Mhux ċar x'wassal għal dan in-nar fil-kamra li tiġbor fiha l-cables li jkunu ġejjin minn taħt il-baħar. Minħabba s-sensitività tal-post issejħu għadd ta' vetturi tal-protezzjoni ċivili fil-waqt li għal raġunijiet ta' sigurtà inqatet il-provvista tal-elettriku fiż-żona. Fil-post inqalgħu wkoll paniku minħabba l-ammont ta' duħan li ħareġ kawża tan-nirien. Il-ferra tal-Bank of Valletta li tinsab fi triq San Pawli l-Baħar f'San Pawli l-Baħar stess kellha tingħalaq temporanjament tal-pubbliku wara li l-bieraħ għall-ħabta tal-5:09 sa nofsinhar waqgħet gallerija ta' binja li tinsab fuq l-istess ferra. Xi vetturi li kienu pparkjati taħt din il-binja esperjenzaw ħsara żgħar wara li waqa' xi biċċiet mill-gallerija, iżda ħadd ma weġġa' f'dan l-inċident. It-tmexxija tal-bank qalet li din id-deċiżjoni ttieħdet bi prekawzjoni sabiex ma jkunx hemm periklu għall-klijenti u għall-ħaddiema. Għal din ir-raġuni ingħalqet ukoll il-magna li minnha jinġibdu l-flus. Għal-ħabta ta' 8:09 tal-ġimgħa fil-għaxija, il-pulizija ġiet infurmata li kien hemm bżonn l-assistenza tagħha fi triq id-Dolmen f'Marsa Skala. Il-pulizija marret fuq il-post fejn sabu Niġerjan 24 sena li talab l-assistenza minħabba li kien involut f'argument ma' raġel ieħor f'appartament fl-istess triq u sofra xi ġrieħi. Fl-appartament ukoll kien hemm raġel ta' 40 sena residenti Marsa Skala stess li wkoll ġarrab xi ġrieħi kawża tal-argument. Tim mediku assista lil persuni involuti fejn ir-raġel ta' 40 sena sofra ġrieħi gravi filwaqt li r-raġel ta' 24 sena sofra minn ġrieħi ħfief. L-investigazzjonijiet tal-pulizija dwar dan il-każ għadhom għaddejjin. Il-pulizija se tressaq il-qorti lil raġel li jinsab arrestat brabta ma' numru ta' serqiet minn diversi lokalitajiet f'Malta. Fi stqarrija l-pulizija qalu li s-serqiet saru mir-Rabat, Ħattart, Iswieqi, San Ġwan, Ħażebbuċ u Ħall-Qormi. Ir-raġel għandu 37 sena u huwa mill-Ġorġa. Ir-raġel ġie arrestat f'San Ġiljan wara diversi jiem ta' osservazzjonijiet. Wara tfittxija li saret fl-appartament fejn kien joqgħod instabu xi oġġetti li kienu rrappurtati nieqsa. Fl-istqarrija ntqal li dan mhux każ iżolat iżda jifforma parti minn investigazzjoni wiesa' mmexxija mid-Dipartiment tal-Investigazzjoni Kriminali li ilha għaddejja diversi xhur.